Tajba l-komplement tal-ħidma tajba ma issa għanna l-Ira Brooke u anka Franklin xtiex għal Franklin il-lejla. Iwa, l-lum brajt, kollox brajt. Għaddew jumej issa mill-festival x'ġara f'dal-aħħar jumej, ġifieri Ira, Brooke, Franklin, hekk malajr, kif kienu dal-aħħar jumej? Mistrieħ, ħafna ġen, kif? Jien minnu ħatej ħafna mistrieħ, għax wara li għaddi kollox bdetajt. Bdetajt speċi tibda tirrifletti naqra wkoll fuq il-performance, tgħid mor tajjeb, fimt terġa' tara l-performance. Jien eżempju kont kuntata bil-performance tiegħi allura vera hekk. Kien relief. F'daqqa waħda hekk vera beda ġej għajja ta' tliet ġimgħat kollha waqgħet fl-aħħar ġifieri. Franklin, inti? Kif qed tgħid Brooke, l-ewwel ħaġa jisek wara li għaddi kollox imbagħad torqod naqra tgħid tal-erwieħ, imbagħad isek għax fis-sala isek is-sound ikun tajjeb ħafna, ma fuq television kultant jinstema' differenti. Kemm darba rajtu l-video l-ewwel ħaġa li għamilt kif omna għada. Tajjeb ngħidu li tħalt id-dax is-seba' ta' filgħodu mbagħad. Morna l-after party u hekk imbagħad tħallna d-dar, mbagħad irqatt ħammur niċċekkja l-video mill-ewwel imma kont sodisfatt ukoll. Ira, tiegħek naħseb li kienu jiem ta' mistrieħ għaliex ħafna intervisti, ħafna. Le, l-ħadd qomt filgħodu xtaqt li rqatt naqra iktar qomt isu xi l-10 fil-11 kelli intervista. L-after party ħabbatna daqsxejn ngħidu kif inhi. L-after party morti jiena wkoll kont inħoss ħafna Bart. Vera kien hemm il-Bart. Però ħadd gost ukoll, ħadd gost iltaqgħet man-nies, il-Franklin rajtu ma at a point rajtu mbagħad ma reġgħet ma rajtux. Kelli xi interviews fil-għodu l-ħadd ma mbagħad mort rand il-familja tiegħi u mbagħad flaxija kelli news. Mela, ħanerġa' nfakkarkom ftit l-aħħar momenti ta' meta dejtu taraw il-punti li taw il-ġurija kif ukoll it-telespettaturi. Daw kienu l-aħħar momenti mill-festival ta' nhar is-Sibt li għadda. 12 il-punt. Hekk kif votajtu intom. Immorru għal Chameleon Ira Losko! Golden, Brooke. Brooke, Golden. Chameleon, Ira Losko. Chameleon, Ira Losko. 12 punt imorru għal Ira Losko. Franklin, inti ġejt fit-tielet post mhux ħan eskludik, ta' ġifieri x'bdejt ħan nibda bik l-ewwel għax imbagħad isu Ira u Brooke minn daqqa Brooke daqqa Ira, ġifieri inti hekk x'imdejt tara l-punti tal-għajn. Mhux l-ewwel darba li ħadd sehem, imma naħseb l-aħjar riżultat issa, mhux naħseb l-aħjar riżultat. Isni tara x'tlajthom għax 14 ġejt 7 mbagħad sena 5 sa terda, allura kont vera happy. U jiena hekk xtaqt nitla' isni dejjem bil-motu. Tajjeb, intom dak x'ibdejtu tħossu, ġifieri daqqa tisma' 12 punt Brooke, daqqa tisma' 12 punt Ira. Jiena naħseb. Kif kienet l-atmosfera hemmhekk? Jien li nista' ngħid li fis-sala ħlif Brooke u Ira ma bdejx nisma' warajja, ġifieri kien hemm. Għamillek xogħolok aktar diffiċli. Jien ma tantx nixxita ruħi, imma dak il-ħin vera xitajt ruħi, tħarbat mument minnhom. Jiena jekk nista' nagħmel kumment ġifieri bir-reazzjonijiet tiegħi ta' Brooke deret ħafna iktar ferħana minni. Jiena minna Jien kont sensaqsik, għax fost il-kommenti kien isma' ħadd ovvja li ħatirbaħ inti jew għax isu reazzjoni ta' wiċċek kienet Pjuttost li kelli kienet reazzjoni ta' xokk kbira fis-sens li
L-għanet naħseb li dal-festival jiena ma stejċ ngħixu bil-mod li jgħixtu fl-2002. Fl-2002 jgħixtu b'mod pal-kantanti li għadhom kif daħlu fil-festival dis-sena jew parteċipaw għal daw l-aħħar snin u forsi għadhom ma daqgħux ir-rebħa. U fl-2002 kont għextu pala tfajla ta' 20 sena li għadha tibda l-karriera tagħha li l-festival ħajftilha l-bibien jekk terbħu. U ma kelli xejn nitlef fil-verità. Meta mort imbagħad il-Eurovision, f'qalbi meta bdejt nilab meta bdiet il-votazzjoni, niftakar kont ħadd buqqa żgħira mbit, l-unika darba li kont xrob dal-Marelli Festival, u kont għadt oh my God x'dar dirandi, għax jekk jiena ma nakkwistax il-pożizzjoni li kulħadd qed jistenna li nakkwista ġo Malta, il-karriera tiegħi spiċċatek qabel bdiet. Propju fuq dan il-punt, kont se nsemmulek iktar tard imma qed niddiskutu tajjeb id-darba l-oħra kien hemm biss distak ta' 12 punt bejn kien sar fl-Estonja fl-2002, kien hemm biss distak ta' 12 punt u kien propju fl-aħħar ftit votazzjonijiet li isu ġi determinat ir-rebbieħ ta' dik is-sena. Tħoss ċertu pressjoni żejda jew kellha responsabilità żejda li n-nies hemm barra qed tistenna wisq minn għandek? Naħseb li jekk aħna namlu dik il-pressure fuq għana nifusna u naħsbu bl-istess mod li ħsibna fl-2002, nkunu qed nkunu inġenwi u preżentużi wkoll. Naħseb illi għandna nkunu realistiċi u naraw kemm inbidel il-Eurovision Song Festival mill-2002 għal-2016. Dan huwa festival li sar ta' kalibru all immens, huwa l-istess festival li jikkompara ma' shows bħal The Voice u X Factor u Got Talent. Huwa show televiżiv mill-ikbar u kulħadd qiegħed hemm upping their game. Ġifieri jekk aħna għaxi darba għandna jkollna ċans li nerpuh dan il-festival, irridu nilagħbu l-istess logħba li qed jilagħbu huma. Li hija logħba strateġika u bbażata fuq ħafna fatturi, mhux fattur wieħed biss. Ira, f'dawn l-aħħar sigħat kien hemm 20 ta' kummenti fuq Facebook u kien hemm ukoll min kritikak. Il-fatt li wara 14-il sena rġajt iddeċidejt li toħroġ għall-Eurovision, li tikkompleti għall-Eurovision, għad toħroġ għall-elezzjoni, tikkompleti għal dan il-Eurovision. 14-il sena li matulhom kemm il-darba ġejt mistoqsija jekk inti titħajjarx tipparteċipa jekk għandekx l-interess, kont inti stess l-sena l-oħra isek qajjim dan il-dubju jekk għandekx toħu semmi jew le. Min fejn taħseb allura li ġiet din il-kritika li kien hemm numru konsiderevoli ta' nies, inutli nippruvaw ninjoraw dan il-fatt. Le, mhux hekk, l-ironija hija fil-fatt li fl-2014 meta għamilt il-co-hosting ma' Gianluca Bezzina, il-kummenti fuq Facebook dakinhar kienu għalfejn ma tibbatwix. Il-Lira Losko tirrappreżenta l-Malta ġewwa l-Eurovision. Okay, so x'qed ngħidu issa? Qed ngħidu illi meta Lira Losko ddeċidiet illi ma tmurx awtomatikament għax ġiet saqsewwa biex tmur tirrappreżenta l-Malta u rridet tieħu sehem fil-festival min jedda ħanikkritikawha ġifieri. Jiena lija ma tagħmilx sens. I mean, il-loġika mhix it's not making sense. Jiena, ma nafx jiena ħadd sehem f'dan il-festival, kelli l-istess ċans li nitlef daqskemm kelli ċans li nerbaħ, palma rajtu fil-finali, Brooke u jiena konna head to head at a point, pala televoting kien hemm distak konsiderevoli. Ma nafx xifdal li ngħid, għajmin fis-sens jiena kont hemmhekk bħala team player, pjuttost inħoss li kienet kontrija l-ħaġa kienet illi jiena bdejt nid-downplayja ħafna li l-nifsi. Jiena fil-verità għandi 14 sena ta' esperjenza illi misni nużom fil-pożittiv u mhux ngħid minix ħanużom biex favorija. Iktar tal ħanilkom anka dan il-Vox Pop fej staqsejna n-nies ġimgħa qabel minn jaħsbu li ħajrbaħ jew minn kienu ser jivvutaw, però qabel Brooke xtaqt int l-ewwel darba li ħadd sehem f'dan il-festival spiċċajt fit-tieni post kont qed tilab għal tirbaħ il-festival innifsu. X'ħassejt għalik? Ġifieri ħankun dirett u skiet. Din hija opportunità jew kellha disfatt għalik? Le, għalija
kien opportunità tajba li għall-Eurovision. Fis-sens, jiena kelli diska, ħassejt li kienet kanzunetta li vera emmint fija, daħħalta, submitjajta, 3 ġimgħat qabel ktibta ġifieri, qabel id-deadline u ktibta u vera kont kontenta bija u emmint fija u naħseb il-performance u l-importanza li tajt il-kanzunetta vera għax ovvjament jina vera emmint fija u bekk kont konfidenti anka jina fuq il-palka xina kont konfidenti fid-diska li rappresentajt. Brooke, li l-ek ġirrajni kanka fil-Junior Eurovision, meta fil-passat kien jiġi organizzat forsi bi stil differenti tal-lum, imma jisu Brooke bħal mus parixxiet, ħadet sem f'numru ta' attivitajiet oħra, ma fej kienet Brooke f'daw l-aħħar snin? Jena biss għattajt 6 snin l-Ingilterra, ġifiri Londra, naħdem fuq il-mużika tiegħi u naħdem nigwadani esperjenza inkanta ġo posti differenti l-Ingilterra u hemmhekk vera fej jiena tallimt ħafna kif għandi nġib ruħi fuq il-palk, kif għandi inkanta u ġili kien hemm kanta f'postijiet fej sound ma kienx tajjeb xejn, fim tisma' parti biss ta' kanzunetta, ġifier dawn huma affarijiet li vera tigwadani esperjenza minnhom u tallimt ħafna fuq il-vuċi, għamilt ħajja diploma fuq il-vuċi, ġifier dak kollu gwadanju għalija, speċjalment għal-esperjenza mbagħad fuq Eurovision fuq palk bħal dak qudiem in-nies. U dit tip ta' esperjenza ma tistax tħallas għalija fis-sens okej, sweetlek, I mean, tinvesti fija. Imma dit tip ta' esperjenza li qed titkellem fuqha Brooke, illi tmur x'imkien pereżempju sound ma jkunx tajjeb, illi pereżempju tmur x'imkien jgħidulek ħadd kanta qudiem so many people, u jkun hemm pereżempju ftit biss u tajta hekk fejn ġej. Ma dik hija esperjenza li tigwadanja u tuża favorit. Ħansaqsikom issa forsi fuq dan il-punt. Jien provajt f'dan l-aħħar 3 ijiem nipprova nsegwi kull kumment li possibilment beda jingħadda fuq ir-radio, fuq il imma kien hemm ukoll min kritika l-produzzjoni tal-festival innifsu. Jien kont qiegħed hemmhekk fis-sala, il-fatt li forsi l-ġimgħa kien hemm ftit kwiet fis-sala, ġifieri affettwalkom il-performance ta'kom ġviri. Jiena personalment. Kien għalax ta' qoddim għadu xjajtu u jaqbżu. Jiena personalment, ovvjament, inkun qed nikdeb jekk ngħidlek, is-sibt ħassejt l-enerġija tal-udjenza u bdejt inħossni qiegħda nivvajbja jekk nista' ngħid il-kelma mill-enerġija tal-udjenza. Il-ġimgħa fis-sens in-nies xorta kienu fuq taħdmas kienu forsi mhux daqs tas-sibt imma xorta kienu. Binqas vibe. Kien hemm inqas vibe imma xorta, I mean, aħna nkunu ilna nippreparaw. U aħna nkunu qegħdin b'linears f'idnejn qed nisimgħu l-kanzunetta, xorta tidħol ġol l-kanzunetta, whether hemm udjenza li qed jgħidu jew le, ovvjament tagħmel dik id-differenza. Jiena fl-aħħar meta spiċċajt il-kanzunetta u rajt ħafna nies iċabċbu u qajt fil-fatt jekk minn rani fis-sala bqajt hekk, like oh my God. Għaxina kien l-ewwel darba tiegħi, ġifieri biex tieħu dak ir-rispons. Imbagħad jiena fis-sens jiena ma kantajtx biss il-kanzunetta ktibta wkoll. Allura meta kont hemmhekk u rajt li l-udjenza vera il-messaġġ wasal u kulħadd qed iċabċab u hekk bqajt l-allu. Ma stajtx nemmen, ġifieri. Biex nimxu nkaffi fuq l-aspett tal-Eurovision innifsu, hemm min jgħid u jargumenta illi dan il-Eurovision huwa ħela ta' ħin, ħela ta' flus, jew forsi anke ħela ta' ħin kien hemm inqala l-kantanti nnifishom. Hekk x'inhi l-opinjoni tagħkom, Franklin, inti għalik illi ġiri nisma' xi intervista tiegħek u dal-Eurovision vera tħobbu, ġifieri forsi mhux binqasira u Brooke, imma hekk inti titkellem ċertu simpatija lejn il-Eurovision nifsu u ħela ta' ħin jew inkella ħela ta' flus għalikom għax m'għandix dubju li tonfqu l-flus biex tagħmlu dik il-produzzjoni. L-iktar ħaġa li naħseb l-Eurovision jiena rabbejt oxra. Bħala kantant jiena kont isni għadni naqalura. Pereżempju toħroġ u ma tkunx temmen fik innifsek biżżejjed. U naħseb dal-festival għallimni ħafna jiena. Ġifieri l-fatt li dak kien l-ewwel riżultat li ġejt mal-ewwel tlieta, ma fis-snin preċedenti ma kontx qiegħed mal-ewwel tlieta. Għalik kienet tkun ta' disfatta jew nkella kienet. Ma kienx tkun ta' disfatta, imma isek tħalt għal xejn, ġifieri. Le, lanqas xejn għax jiena jisni kull sena, jiena dir-raba sena kienet tiegħi, 4 snin ikkompeti, ġifieri ma kienx ħela ta' ħin, u qatt ma pretendejt li ħan ipplejsja, qatt ma pretendejt li ħan irbaħ. Jiena dejjem nidħol b'tir wieħed, nidħol biex nagħti performance tajba u impaxxi lil min qed jarani u
nittama li kolli kommenti pożittivi x'ina wara kollox dak li rrid u ovvjament għal-ġid tiegħi. Imma għamilta l-iktar ukoll biex inkisser id-dubji li għandi minn nifsi għaliex isek fil-snjena fil-passat għaddejt minn ħafna bullying u hekk, allura mbagħad kelli ħafna insecurities minn nifsi. U jisek ma tkunx temmen daqshekk fik innifsek u fli qed tagħmel. Allura naħseb li l-Eurovision jiena rabbi li dik iċ-ċertu oxra u sena wara sena bqajt nikkompeti u ħassejt li din is-sena mhux għax place jgħid, imma ħassejt li din is-sena kienet l-iktar sena fejn jiena tajt il-300% tiegħi għax il-fatt li isek l-ewwel sena ħassejtni ma kontx daqshekk isek taf inti, ma din is-sena ħassejt li tajt il-300% tiegħi ħlejt l-enerġija kollha. Insomma, rifletta fir-riżultat ukoll. Eżatt, ġifieri. Mela, ħanaraw ġimgħa ilu meta morna fil-Belt Valletta u staqsejna lin nies lil min kienu ser jivvutaw jew nkella lil min ħasbu li ser jilbaħ il-Eurovision ta' din is-sena u dan kien ir-riżultat ta' ġimgħa ilu meta aħna staqsejna lill-pubbliku li kienet l-għażla illi huma kienu ser jagħmlu. Min ħajrbaħ il-festival? Ira Losko. Żgur. Mhux żgur. Għaliex Mhux profeta. Hekk taħseb. Ejwa. Jien ngħidlek li Corazon. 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 Naħseb li ira. Għandek fiduċja. Ira Rosco. Għandi Għandek fiduċja. fiduċja kbira wkoll. Tixtieqha? U nixtieq kieku jirbaħ kulħadd imma waħda se tirbaħu. Toġbok. Ira Rosco. Ira Losko. Ira Losko. ċerta. Amma dik Ira Rosco. Imma l-oħrajn mhux Maltin ukoll. Ejwa, amma dik. Inti trid toġbok. Ringrazzja magħha. X'isema? Ira Rosco. ċert? ċert għaliex? Għax mara kapaċi u konfidenti ħafna fuq il-palk. U għax toġbok? Le, toġbok kif nissa xi. Dik il-mara? Iva. Għarati mis nimel biex ma ngħidiex jan. Ira Losko jew? Corazon. Nasna li Ira Losko. Għaliex? Fil-fen tagħha. U inx taħseb? Ira Losko. Li tajtina ħseb, mhux vera. Ira Losko. Ira Losko. Żgur. Prova. Jessica. Jessica toġbok? Toġob. Toġbok, ma jobbrik kullien. Ira Losko. Għaliex? Popolari wis. Min ħajirbaħ il-Eurovision? Seran kant. Ira. Xkun joma? Ira Losko. Lokstow. Losko! Ħarraj. Żgur. Żgur, naħseb. Ira. Inx taħseb? Ira. Xkun joma? Eh? Ira? Rosso. Ira Rosso. Meres Pitieri. Meres Pitieri. Mux ħadu ħozjem. Mux ħadu ħozjem Meres Pitieri. Li kont tajt qabel. Dak ta' qabel kienna għalejt bekk l-aħħar wieġ baqa jaħseb Meres Pitieri. Għax toġbu. Jista' jkun, jista' Għandu raġun. Le, li kont tajt qabel fuq di tal-ħela ta' flus u mhux ħela ta' flus. At the end of the day, x'namlu? Naqbdu nħassru kollox? Ma nagħmlux pereżempju I Love MTV, illi ġib daqshekk kummerċ ġo Malta u illi jippromovi l-artisti Maltin ukoll meta jista'. Naf nħassru l-konċerti li jittellaw għaw Malta, irridu nkunu naqra naħseb. Naħsbu qabel ma ngħaddu ċertu kommenti. U naħsbu wkoll f'dawk in-nies li jipparteċipaw f'daw l-affarijiet u li għandhom karriera fil-mużika u li forsi xuħut minnhom ikollhom delizzju wkoll. Jiena propju. Issa pereżempju fil-festival qed ikun hemm ħafna new faces, ġifieri mhuwiex ħala ta' flus, mhuwiex ħala ta' ħin lanqas. Dis-sena kien hemm ħafna new faces. Ħafna. Ġifieri. U kienet anke nnotata mill-ġurija Eżatt, barranin. u mhux din is-sena, biss kull sena jkun hemm ħafna new faces. Bruk hija waħda minnhom, fil-perspettiva. Bruk, ħankun skett u realistiku anke mal-kummenti illi kienu qed jintqalu fuq Facebook. Il-fatt li forsi anke kien hemm ħafna nies li bdew jantiċipaw li forsi ira seta' tirbaħ dan il-festival, kien hemm li kienet miftema u ma nafx kemm il-kumment kien hemm. Ħassejtek tikkompeti għal xejn fih dal-festival isu bħal donnu ira kienet ħatilbaħ. Le, għaxxej, jina fis-sens, jina konti fokata minni fuq il-performance tiegħi. Mbagħad għax jiena dejjem nemmen jekk tagħti performance tajba, the result will follow. Ġifieri jien ma ħasejtniex qed nikkompeti għal xejn għax xejn kieku qas kont indaħħal diska in the first place. Imma naħseb jiena li meta n-nies jgħidu eżempju
Alright, ma rridux forsi għalfej qed isir Eurovision naħseb jiena forsi hija naqra weġġa forsi għax dak li jkunu qed jissapportjaw huma ma jirbħux. Għax fil-verità qed ninsew ukoll li hemm komunità ta' mużiċisti, kantanti bħalna, mużiċisti ta' songwriters Maltin, ta' kompożituri u awturi Maltin li dawn xogħolhom huwa bbażat għandhom hemm min għandu recording studio huwa bbażat fuq il-mużika. Bla festival issa qed taqta' l-ħobża tagħhom ukoll ċertu punt. Eżatt, u apparti minn hekk hemm songwriters li għadhom up and coming, kiena waħda minnhom eżempju. U għalija ħassejt li good showcase għalija kemm bħala kantanta u kemm bħala songwriter. Jiġifieri u sfortunatament huja kważi one of the big shows li aħna u Malta għandna. Jiġifieri biex for a starting point huwa naħseb jiena a very ideal place, vera post ideali għal mużiċisti, għal kantanti, kif għadna qabel kien hemm ħafna new faces, dan għalihom kien good starting point. Ira, kien hemm dil-kontroversja f'dal aħħar jumej bdiet minn wara il-press conference illi saret eżatt wara l-festival, il-fatt il-possibilità li tinbidel id-diska, tiġi emendata d-diska, ser jiġri jekk tista' tiddiskuti dal-fatt f'dan l-istadju. U li qed tippreokkupak li jkollha tinbidel id-diska jew nkella tiġi emendata d-diska jekk hu l-bżonn li Mela, jina minna ħatijaj ma tantx nista najt ħafna fuqa din il-ħagġa x'din hija f'idej ġifieri il-bord tal-PBS mhix deċiżjoni tiegħi. Jiena minna ħatijaj li nista' ngħid u nikkummenta hija li jien inħoss illi xogħli inħobb nagħmlu b'mod professjonali u illi jiena ġejt magħżula biex nirrappreżenta l-pajjiżi bl-iktar mod tajjeb possibbli. U nemmen illi jekk dawk huma regoli u hemm kanzunetta li hija aħjar minn dik li ktibt jiena flimkien ma' Talkback u li din id-diska tista' tassigura pożizzjoni li tkun tajba u pożittiva għal Malta, għalfejn le, għalfejn m'għandix tinbidel id-diska. Mela fadal biss minuta għalik f'dawn ix-xhur li ġejjin x'qed tistenna minn din l-esperjenza li prittos tkun ħafna aktar impenjattiva forsi mill-2002. ħafna ġennu ma ħafna fukar fuq dak li għandu jisir. Dan huwa xogħol li jiena mdorrija nagħmlu u li nagħmel xogħol palu daw l-ħar 14 sena ġifieri għalija huwa xejn ġdid li jiena npoġġi rieħu ġismi f'din il-ġerni li se twassalni għall-Eurovision. Jiena min-naħa tiegħi nixtieq ngħid proset kbira għal Franklin u l-Brooke, issa qudiemhom nista' ngħid illi huma kienu l-għażla tiegħi personali. Kull darba li kienu jsaqsuni kont inkun f'pożizzjoni vera awkward għax jiena l-kantanti kollha inħobbhom u nammirhom, kulħadd għandu l-individwalità tiegħu jew tagħha, imma il-Brooke dejjem semmejtu l-Franklin jogħġbuni immens. Franklin kull darba li kantat song tiegħu kont inħoss emozzjoni kbira. U Brooke li nsegwija minn mindu kienet żgħira u nista' ngħidilkom illi what you see is what you get. U dik hija xi ħaġa vera importanti. U għalhekk daw il-kummenti tan-nies pereżempju illi hekk konna qed nitkellmu fid-dressing room, imma kif tajt jiena Franklin vera joġobni imma nobot ċetta tal-ħobb. Jien nipprova ma tantx nikkummenta anke x'kelli ftit pożizzjoni diffiċli biex nagħmel dan, ma l-bieraħ ħaddejt dan il-kumment anke fuq Facebook għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa festival tal-mużika mhux. Għalfejn għax inti fenta Brooke trid tmaqdar il-kantanti ieħor, għalfejn għax inti fenta Ira trid tmaqdar il-Franklin. Kun fan ta' dak li kun. Maltin ingembu naqra xi kultant. U naħseb mhux il-Maltin bissa xi ħasra l-Maltin dejjem ngħidu fuq. Kulħadd. U sabiħa. Il-Maltin u l-Awċin għax dejjem ninsewhom. Mela grazzi ħafna li kontu magħna lejla awguri Ira għax-xhur li ġejjin, awguri u proset ħafna lilek Brooke, awguri wkoll lilek Franklin u proset minn ġdid. Aħna nerġgħu niltaqgħu għada tinkwetawx daqshekk Eurovision issa. Aħna għadha ser nitkellmu fuq l-isports u kemm qed nagħtu importanza lill-isports viżavi l-edukazzjoni. 27 live fuq TVM. Lejla tajba.